Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-kellim tal-Oppożizzjoni għat-Turiżmu Robert Arrigo stqar li l-industrija tat-turiżmu qed taffaċċja diversi diffikultajiet minħabba l-pandemija tal-COVID-19 u wkoll minħabba l-inkompetenza li dan il-gvern qed jimxi biha. Il-Partit Nazzjonalista mill-bidu tal-pandemija kellu proposti li ġew aċċettati iżda bid-dewmien. L-aktar proposta valida kienet il-Health Passport għal kull min jidħol f'Malta, iżda din saret bis-sulluzzu. Il-Partit Nazzjonalista qed jesiġi li l-prodott Malti għandu jitjieb minnu fih sabiex meta tgħaddi din il-pandemija nkunu ppreparati aħna wkoll. Il-monitoraġġ tan-numru ta' każi ta' COVID-19 li hawn madwar l-Ewropa huwa importanti kemm għall-kumpanija Air Malta u anke għall-MTA sabiex ikunu flessibbli flimkien sabiex jaħdmu jitfit. Dan huwa settur li jkun minnu kulħadd, miż-żgħir sal-kbir, mill-self-employed sal-kumpaniji l-kbar. Irridu nħarsu lil kulħadd u għal kulħadd. Irridu pjan fejn ħadd ma jaqpa' lura u ħadd ma jaqpa' barra. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jagħti sehmu kemm fil-Parlament u anke barra l-Parlament u ħeġġeġ lill-Gvern sabiex jisma' iżjed il-proposti li qed jaslulu mill-Partit Nazzjonalista. Minnaħa tagħha l-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Wirt Nazzjonali l-Arti, l-Kultura u l-Midja, Therese Komodini Kakija, saħqet li l-proposti tal-Oppożizzjoni huma mibnija fuq is-sitwazzjoni kurrenti. Il-proposti li ħejja l-Partit Nazzjonalista fid-dokument ta' qabel il-budget isawru biex jindirizzaw il-ħtiġijiet tal-stakeholders f'dan is-settur. Is-sitwazzjoni bħalissa hija waħda fejn għandek ħafna professjonisti fil-qasam tal-kultura u tas-settur kreattiv illi diġà bilkemm jagħmlu introjtu li wieħed jista' jgħidlu introjtu li jista' jgħix fuqu jew jgħajjex fuqu familja. Għal dan is-settur il-Partit Nazzjonalista qed jippreżenta 4 kategoriji ta' proposti. Assigurazzjoni li l-impjiegi f'dawn is-setturi jinżammu, investiment fil-midja, jissaħħaħ l-investiment bi proġetti ġodda u jissaħħaħ l-rwol tal-midja. Il-Partit Nazzjonalista ser ikollu wkoll 9 proposti sabiex tissaħħaħ il-midja lokali u tingħata possibilità li dejjem taqdi l-funzjoni tagħha bħala r-raba' pilastru tad-demokrazija Maltija.